Mara nżammet taħt arrest preventiv u ġiet akkużata li għamlet rapport fals fejn allegati li ġiet stuprata minn sewwieq tal-Bolt. L-ispetturi Joseph Busuttil u Andrew Agius Bonello akkużaw lil Luis Ketkuti Vassallo ta' 45 sena minn San Pawl il-Baħar illi vvintat storja fuq dan ix-xufier b'rejat li kienet taf li ma kienx wettaq. Dan apparti li ħadet ġurament fals u fabbrikat il-provi. U mifhum li l-mara resqet rapport mal-pulizija fejn sostniet li ttieħdet f'parti mwarba ta' Baħar iċ-Ċaq minflok id-dar tagħha u ġiet stuprata mix-xufier tal-Bolt. Iżda meta l-pulizija analizzaw id-dejta miġbura waqt l-investigazzjoni sussegwenti, ir-riżulta li l-mara ma kienitx ittieħdet hemm iżda Pembroke. Il-pulizija qalet li l-qorti li waqt is-sewqan lejn id-dar l-imputata proponiet li s-sewwieq li kollhom x'jaqsmu flimkien u x-xufier tal-Bolt aċċetta. Fil-qorti fil-preżenza ta' żewġa u missiera intqal is-sewwieq kien arrestat u interrogat għal 12-il siegħa qabel ma nħeles mingħajr akkuża. Ketkuti Vassallo min-naħa tagħha wieġbet mhux ħatja tal-akkużi. L-avukat tagħha Jason Grima talab għal ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba peress żewġ persuni kienu għadhom iridu jiġdu. Il-qorti ċaħdet il-libertà proviżorja f'dan l-istadju u bekk il-mara inżammet arrestata. Fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Martin Farrugia Bennej ta' 45 sena mir-Rabat u Henriette Kassar ta' 49 sena minn Ħażebbuġ akkużati bi frodi li laħqu 62 miljun euro. Il-każ allegatament seħ bejn l-2012 u l-2019 fejn jirriżulta li kien hemm diskrepanzi kbar bejn il-qlieħ li sar minn elenku twil ta' proġetti u xogħlijiet u dak iddikjarat mad-Dipartiment tal-VAT. Skont xhieda fil-qorti jidher li kien hemm 27 miljun euro f'beħ mhux iddikjarat u miljun fi frodi minn kumpanija waħda biss. Waqt ismieħ ħareġ ukoll li Farrugia kellu bosta annimali eżotiċi fosthom miljuni, zebri, pumas u leopardi, apparti 14 il-żiemel. B'kollox kien hemm 44 klijent li kienu parti mill-investigazzjoni tal-pulizija li permezz tagħha instabu dawn id-diskrepanzi li waslu għall-arresti. L-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb deru għal Kassar fil-waqt li Etienne Borg Ferrante u Dominic Mikallef deru għal Farrugia.